Is-servizz tas Silver Tea illi joffri trasport bl-aħlas lill-anzjani biex jagħmlu l-qagħdi tagħhom issa ġie estis residenti ta' San Pawl il-Baħar u l-madwar. Dan diġà jiġi offrut fi 18 lokalità oħra madwar Malta u għalih ikun hemm madwar 700 talba f'xahar. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kap eżekuttiv tal-Anzianità Attiva Renzo De Gabriele spjega li l-proġett pilota li kien sar għen biex id-dipartiment ikun jaf x'riżorsi għandu bżonn. Nafu li bejn wieħed u ieħor il-fuq minn 4,000 anzjan u allura nkunu nistgħu aħna naqduhom b'dak il-mod. Il-ħsieb huwa ovvjament fil-fatt tenders għandhom joħorġu fil-ġranet pratikament li ġejjin biex ikonna 12 reġun ħalli tkun ma' Malta u Għawdex kollu din ħalli nkunu nistgħu naqdu lill-anzjani u nistgħu ma' Malta kollha. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia qal illi b'din il-miżura l-Gvern se jkun wettaq 90% tal-miżuri li tresqu fil-baġit għal din is-sena fil-qasam tal-anzjani. Għal ukoll li bil-ħidma li se tkompli, s'Ottubru se jkunu twettqu l-miżuri kollha marbuta ma' dan il-qasam li se ilu twedu fil-baġit. Diġà qed nagħtu biex noħorġu tenders għal 12 il-electric minivan biex inkun nistgħu nagħtu servizzi għal Malta kollha li ħad tkun maqsuma fi 12 l-area u allura kull area jkollha l-electric minivan tagħha.